Darodu ġewwa Knisja tan-Nażarenu taslim ma ngħatat l-aħħar tislima lil Duncan Żammit. Iżda Suħri ħalla ħajtu fl-ewwel tas-sena sabiex jipproteġi lill-familja tiegħu. Knisja ppakkjata bin-nies, ġejjin minn kull qasam tal-ħajja. Żgħażagħ ħbieb ta' Duncan, imprendituri turistiċi, kollegi ta' Claire, l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż u kif ukoll iż-żewġ uliedu tewmin ta' 3 xhur. Kulħadd ixxukkjat u b'qalbu maqsuma għat-telfa ta' Duncan. Telfa fl-aktar żmien importanti ta' ħajtu, 3 xhur biss wara li sar missier għall-ewwel darba. Fl-omelija tiegħu Father Charles Tabone iddeskriva lil Duncan bħala żagħżugħ b'qalb kbira li kien iħobb lil kulħadd. Tkellem ukoll rigward l-importanza tal-maħfra f'dawn il-mumenti. Jeħtieġ li naħfru. In-nuqqas ta' maħfra, ir-rabja iħalluna imwaħħlin, staġnati fil-passat. In-nuqqas ta' maħfra u r-rabja inawru l-qalb tal-mod li jifgawa l-imħabba u ma jħallu biex tiflorixxi u tiġġenera l-ġid. U ħajja mingħajr imħabba x'sens fiha? Father Charles Tabone fl-omelija tiegħu semma wkoll l-aktar minn darba lil Nicholas Ġera, il-vittma l-oħra fil-qtil doppju li dewa ma' kull rokna ta' pajjiżna. Għal-aktar minn darba Father Tabone saħaq fuq l-importanza li f'dawn il-momenti ma nkomplux nispekulaw fuq il-każ u minflok niddedikaw il-ħin tagħna sabiex nuru solidarjetà mal-familji taż-żewġ vittmi, familji li fi kliem Father Tabone bħalissa għandhom bżonn l-appoġġ tagħna lkoll. Waqt il-funeral tkellem ukoll Duncan li talab għall-familji taż-żewġ vittmi f'din it-traċedja u kif ukoll għall-mar Duncan Claire u ż-żewġ uliedhom Jack u Millie.